F'bosta bliet urħula madwar Malta u Għawdex fil-lejl tal-miliet u l-lili ta' qabel issir id-dimostrazzjoni b'Ġesu Bambin, tradizzjoni li bdiet mit-sen ilu fil-Ħamrun mill-fundatur tas-Soċjetà tal-Mużew San George Preka. Bilan li tinxteret id-devozzjoni lejn il-misteru tal-Inkarnazzjoni u li din is-sena irritornat wara waqfa ta' sena kawża tal-pandemija. Din is-sena Netnew żar il-purċissjonijiet ta' żewġ parroċċi ta' Ħalqormi, dik ta' San George u San Bastjan. Dawk li attendew kellhom jirreġistraw l-attendenza tagħhom minn qabel, jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin u li jinġabru f'ġemgħa ta' mhux aktar minn 100 persuna. Din id-dimostrazzjoni fil-lejl tal-miliet tkun akkumpanjata bil-kant tal-għanijiet tal-miliet mill-għannejja. Jew bid-daq tal-għaniet li f'San Bastjan kienet akkumpanjata mis-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian. Tul dan ix-xahar, id-dimostrazzjoni ta' Ġesu Bambin kienet f'nofs kontroversja sieħa wara li l-Gvern permess tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu talab lill-Arċiprieti, il-Kappillani u lis-Soċjetà tal-Mużew sabiex jorganizzaw id-dimostrazzjoni bl-użu tal-barikati li tagħmilha prattikament impossibbli biex din tiġi organizzata. Kien bl-intervent tal-Kurja tal-Arċisqof li dan ir-rekwiżit neħħa sabiex setgħu jiġu organizzati dawn id-dimostrazzjonijiet propju fl-ewwel ċentenarju tagħhom.